L-aħbar li l-Gvern warrab għal kollox il-pjan li jibni 12 turbina tar-riħ f'Witrini, limiti tar-Rabat, fisret serħan il-moħħ għal diversi bdiewa u residenti tal-madwar. Fost l-aktar tħassib li kien nissel il-proġett propost minn amministrazzjoni preċedenti kien hemm it-teħid ta' art privata għal dan il-proġett kif qalilna wieħed mill-bdiewa ta' dawn l-inħawi li huwa wkoll resident. Aħna qatt ma qbilna li għandu jsir il-wind farma ribtana. Ma kienx proġett li huwa sabiħ għalina, rajt ħajjeħdu l-art privata, rajt kienu ikunu qrib id-djar. Bdiewa oħra li għandhom dawn l-inħawi għal-qalbhom jgħidu li kienet se tkun weġa kbira għalihom li jaraw sfreġġju ambjentali bħal dan iseħħ. Dana kienu ħajjoħolqu inkonvenjenta u l-baħrija finalment l-ambjent kienu ħajkerfu ħafna daw. Jissiru xilfu il-wind farm saħjur għalina bħala bdiewa għax ma jħamġux l-ambjent u hekk. Apparti minn hekk dawn it-turbini tar-riħ kienu se jħarbtu s-sistema ekoloġika tal-inħawi kif ukoll iżidu t-tniġġis mill-ħsejjes. Aħjur milli jittantaljenna l-bdiewa biex ngħidu hekk, anke bħala ilma u hekk ilma ġieri u dom ma jtallefx bil-proġett. Ħsejjes li kienu ħajjagħmlu kienu ħajkerxu ħafna nies li jiġu lejn l-inħawi u kienu ħajjoħolqu kontroversja sieħa lejn din in-naħa. B'hekk din l-aħbar ġabet qbil u serħan il-moħħ wara 8 snin ta' taqtih il-qalb u inċertezzi għal diversi persuni li l-awlejxin tagħhom mill-akwati. Hija deċiżjoni tajba li għall-inqas mista jsiru dawn u l-baħrija ħatibqa' naqra ħjar milli kien se tkun. Dejjem differenti jew dona jibqa' fl-ambjent li jew ġie sabiħ neħħew l-arb li jew. Ma jkunx hemm problemi jew għall-bidwi. Id-deċiżjoni ta' gvern preċedenti fl-2009 li jibni dawn it-turbini kienet ittieħdet mingħajr l-ebda konsultazzjoni mal-bdiewa tal-inħawi u residenti tal-Baħrija. Fuq kollox jirriżulta li l-kontribut tal-enerġija rinnovabbli kien minimu meta wieħed iqis l-effetti. Filwaqt li l-gvern preżenti kien f'pożizzjoni li jabbanduna l-proġett għax qed jilħaq il-miri permezz ta' proġetti oħra.